Sister Teresa, insellem lilek li qiegħda magħna għal programm ieħor tħallux qalbkom titħawwat. Il-paċi miegħek. Nistiednu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija bil-għajnuna Alla wasalna għall-aħħar programm ta' din l-iskeda tiskanta kif jgħaddi żmienek, nipprofittaw miż-żmien. Però importanti li llum ukoll tkunu hemmhekk mhux biss b'ġisimkom imma anki b'moħħkom u fuq kollox b'qalbkom għax hemmhekk li ħassir il-konverżjoni. Darba ta' kien hemm Rabbi Ġożwe u staqsa lil profeta Elija qallu meta jiġi l-Messija. U Elija qallu mhux staqsi lilu. U Rabbi Ġożwe insista ma jien fejn nista' nsibu. Elija wieġeb fost il-fqar. U kif nista' narfu iva tarfu għaliex huwa mimli tama, mimli fiduċja falla qalb l-iktar dbatijiet. Din l-iktar ħaġa li tikkaratterizzah lill-Messija, fiduċja tama falla qalb l-ikbar uġieħ. Ir-Rabbi Ġożwe jum wieħed fost il-fqar iva għarfu lill-Messija sellimlu u qallu slim għalik Mgħallem u l-Messija qallu slim għalik Ġożwe bin Levi. Meta ġej Mgħallem staqsih Ġożwe u tweġiba tiegħu kienet din, illum. Illum ġej il-Messija. Anki għalik li qed tisma' illum ġej Ġesu Kristu, il-Messija. Ġej realment għalik. Però importanti ħafna ekku li inti tqiegħed lilek innifsek f'din l-istennija. Ġesu Kristu ġej għalik illum mimli ħafna rigali, mimli b'ħafna teżori. Għatih widen. Ekk eżis semmija l-aħħar personaġġ bibliku li llum xtaqt inlaqqakom miegħu huwa s-Sultan David, li forsi tafu l-iskrittura l-kelma Alla jiġifieri tiddefinih bħala l-iktar bniedem li kien jogħġob lill-Alla. Raġel li din ta' dan li adultera u li qatel, imma li kien simpatiku ħafna f'għajnejn Alla. Alla eżis semmija għandu għajnejn oħra u ġveru, mhux bħal tagħna. Aħna min-naħa tagħna ngħidu x'ra Alla f'dan ir-raġel qattil, dan ir-raġel żieni. Alla fortunatament għandu għajnejn diversi minn tagħna u minn Alla. Il-ġrajja li xtaqt inlaqqakom maħħajja meħuda mill-ewwel ktieb ta' Samwel kapitlu 17. Hija l-ġrajja li tafuha intom il-koll, hija l-istorja ta' David u Gulija. Hija l-istorja li qabdet l-immaġinazzjoni ta' ħafna padres tal-Knisja. Għaliex? Għax David nista' nkun jiena dgħajfa u żgħira. U Gulija naturalment huwa x-xitan enormi u goff. Huma l-problemi Gulija donhom iridu jibilawna ħajjin. Ekku pratikament dan huwa s-sens tal-istorja għalina. David nista' nkun jien jekk ninaqat ma' Alla u Gulija huwa x-xitan. Ħanamlu daqsxejn ta' riflessjonijiet żgħar fuq din l-istorja. L-istorja hi miktuba b'ħafna kapaċità letterarja iva kapitlu 17 huwa wieħed mill-isbaħ kapitli letterarji tal-Bibja biex ngħid hekk. Huwa maqsum fi tlieta l-ewwel parti minn vers 1 sa vers 11 ipinġilna s-sitwazzjoni sempliċi ħafna. Jgħidilna fuq għolja hemm il-Filistin, fuq għolja oħra hemm il-Lut, fin-nofs hemm il-Wied. Imbagħad jidħol l-ewwel protagonista vers 4. L-ewwel protagonista minnu? Huwa Gulija, raġel twil 9 piedi u nofs, armat sa ġu fommu. Tant li l-iskrittura tuża għalhekk qedtilkom miktub tant intelligenza fil-fatt tara tuża 3 versi sħaħ.
biex tiddeskrivi l-armatura li kellu. Araw antom, interessanti m'għandix il-ħinien. Quddiemu Gulija kien dejjem jimxi wieħed iġorlu t-tarka. Gulija kien bniedem li lest jisfida qtajja ta' Iżraelin. Għallhom ara, għażlu bniedem biex jinżel għalija, jekk huwa jirbaħ li allura jiena nsir l-irsir tagħkom. Jekk jien nirbaħlu intom issiru l-sira tiegħi. Ir-reazzjoni quddiem din l-isfida x'kienet? Vers 11. Malli Sawl u Iżrael semgħu dan il-kliem tal-Filisti, tredu u beżaw ħafna. Ir-reazzjoni, ir-riżultat kien biża' u twerwir. It-tieni parti hija t-tħejjija l-ġlieda, vers 12 sa 39. Hawnhekk jidħol David. Minnu David? L-iskrittura tgħidilna huwa żagħżugħ li jasal minn Betlem. Raj għandu 3 ħutu fil-gwerra u missieru jismu Ġesse. U missieru jibatu ħalli jmur iżur lil-ħutu, għallu mura ra ħutek u mhix tajbin u huwa aħbaru. David bakkar fil-ħodu telaq. U malli jasal isib li l-ambjent huwa tqil, hemm xi ħaġa u jistaqsi għaliex. U jgħidulu iva, ir-raġuni Gulija li qed joħroġ hawnhekk qiegħed jisfidana. U jgħidulu wkoll li Sawl għamel proposta sabiħa għalilna. Jekk ikun hawn xi raġel jazzarda joħroġ joqtlu, is-sultan janih bil-ġid. Jagħtih lil bintu u id-dar ta' missieru ma jkollhomx għalfejn iħallsu t-taxxi. Interessanti, nixtieq tagħtu każ jien qed nitfa' żerrija hekk żgħira, imbagħad intom fil-riflessjoni tagħkom il-mulej jiftaħ aktar. Għatu każ li David jasal hawn kombinazzjoni, jiġifieri ma ġiex hawn bħala soldat tal-gwerra, jasal hemm kombinazzjoni għax missieru batu. Wasal hemm ukoll mingħajr xwabel. L-unika ħaġa li għandu fidu hija l-ħatab, m'għandux armatura u m'għandux armi lanqas ħlif bandola u 5 ċaqiet. Imma ovvjament għandu l-aqwa arma u veru, Alla kien xi ħadd ħajja lih. Dik l-unika arma li huwa għandu u li hija arma ħafna aktar minn biżżejjed għandu lill-Alla miegħu. Interessanti ħafna ekku, mela David jasal jiġifieri jsir jaf bil-problema u dan joffri ruħu. U allura n-nies u s-soldati jeħdu ħand Sawl. Importanti ħafna wkoll id-dialogu li jkun hemm bejn Sawl u David minn vers 32 sa vers 39. David joffri ruħu, edna jgħidlu, Sultan, jien nista' mmur, imma Sawl ma tantx u entużjasta, għallu ma tarax inti għadek tifel. U David jurih li għalkemm għadu tifel u diġà darba ġġielet u rebaħ mal-jun u ors. Diġà jiġifieri għamel xi ħaġa, però l-importanti għal David u dan li ġej. Il-mulej li ħelisni minn ħalq lil-jun u l-ors jeħlisni minn id dan il-Filisti jgħidlu. Iva Sultan, jien sejjer, mhux għax jiena b'saħħti, għax irnexxi li nirbaħ il-jun wars, imma għaliex bħalma l-mulej li darba rebbaħli lil dawn l-annimali sa jrebbaħni issa lil Gulija. ċoeri jgħid li s-sigrit tal-qawwa tiegħu, il-kuraġġ tiegħu mhux qiegħed fis-sempliċi fatt tal-qtil tal-jun wars, imma ġej mill-fatt li huwa jaf li kien Alla li jgħenu ħalli joqtolu. U bħalma Alla darba għenu u kien fidil dakinhar, allura issa se jgħinu darb'oħra. Jista' jirriskja darb'oħra fil-mulej. Araw daqsxejn il-viżjoni, mhux biss jagħmel kuraġġ imma kuraġġ teoloġiku, marbut mal-fatt li jaf li warajh hemm Alla. Huwa kuraġġ li jistreħ fuq Alla mhux fuq il-kapaċità tiegħu. Dan Sawl allura jibatu jgħidlu orrajt mur. U jibatu anki b'forma teoloġika ħafna. Ekku, jgħidlu mur u l-mulej ikun miegħek, jibatu b'ħafna fidi. Ħanaraw daqsxejn fuq dan il-kuraġġ teoloġiku li huwa fundamentali tant għandna bżonnu fil-ħajja semmija. Min fejn ġie dan il-kuraġġ teoloġiku? Ovvjament, il-kuraġġ teoloġiku huwa rigal li Alla tajulu. Jiġifieri Alla huwa rigal. Huwa rigal però li Alla kabbar f'ċerti ċirkostanzi tal-ħajja tiegħu. Dan il-kuraġġ Alla kabbarulu lil David fis-skiet u fis-solitudni tan-natura. Huwa u jira n-naċ.
kemm importanti hux veru iskittana mal-mulej. Kemm importanti nemmen li n-natura tista' tenni wkoll. Mela huwa rigal li Alla kabbarulu fis-skiet u fis-solitudni. It-tieni, ir-rigal ta' David huwa rigal li Alla kien rabbijulu bil-mod il-mod permezz tal-ġlieda li huwa kellu mal-iljun u l-ors kif edna. X'irrid ngħid? Li Alla fl-istorja ma jagħmel xejn għal xejn. Eżis semmija. U meta ittieħed ċans hekk u lil David tajulu, dan wera l-kuraġġ tiegħu f'din il-ġlieda. U dan il-kuraġġ għenu ħalli issa ma jkollux għalfejn jibża. ċoe, il-ġrajiet li jiġrulna ħafna drabi għandhom skop ta' tħejjija għal xi ħaġa importanti li Alla qiegħed jippreparalna. Pereżempju, jiena jimpressjonani ħafna meta Ġesu Kristu intilef fit-tempju. Għax hija storja li minn dejjem kienet tħawwadni din, nibda ngħid m'għax sens għandha. X'relevanza jista' jkollha għalija għalfejn Salluqa ħass il-ħtieġa li jiktibha. Ġesu Kristu jintilef għaliex hija daqshekk importanti. Sakemm femuni is-sens tagħha li kienet esperjenza fundamentali li Marija kellha tagħmel. Ħalli hija meta sabet ruħha 20 sena wara ħdejn il-ġisem ta' bina li jintilef ukoll għax spiċċa fil-qabar, hija setet toqgħod hemmhekk tistenna għax kienet taf li bħalma Alla 20 sena qabel tajula wara 3 ijiem, issa se jerġa' jtijula wkoll wara 3 ijiem. ċoe Alla l-ġrajiet li jagħtina ħafna drabi ikollhom sens bris il-futur. Mela huwa kuraġġ li rabbijulu bil-mod permezz tal-fatti. U lilek li qed tisma' il-mulej jaddik minn fatti wkoll ħalli jrabbilek il-kuraġġ. It-tielet punt li jgħod ħafna wkoll huwa kuraġġ li Alla kien għaġen fin-normalità tal-ħajja ta' kuljum. Ara taħsbu hekk tali l-kuraġġ jitwielet f'salt. Importanti li nifhmu s-sens li huwa fin-normalità, fil-ħajja monotona ta' kuljum li l-mulej li qiegħed ikabbarni u jaġen fija il-kuraġġ u l-ħila. U hemmhekk li meta jiġi l-waqt inkun nista' mbagħad nuri xjien. U huwa kuraġġ li l-mulej jimmatura wkoll fil-kritika. Meta David jesprimi l-opinjoni tiegħu vers 26 u jsaqsi u min hu dan il-Filisti biex jisfida lill-qtajja ta' Alla l-ħaj. Uħu David il-kbir jagħmel għalih u jgħidlu għalfejn ġejt hawn. U ma minħallej dik id-daqsxejn ta' mereħla fix-xari. Naf tajjeb il-kburija li hemm f'qalbek. Inti nżilt hawn biex tara t-taqbit. Jagħmel għalih jirrabja miegħu. X'taħseb li inti? Għaliex ma qadx hemmhekk ma dik id-daqsxejn ta' mereħla jgħidlu mhux ġejt hawn, kurjuż. U hawnhekk hi intrebħet il-vera gwerra ta' David. David ma rrabjax. Kieku David irrabja kien inikket l-Ispirtu Santu u probabbli ħuh kien jifferoċja u jibatu lura. David wieġeb bil-kalma. Hawnhekk intrebħet il-vera gwerra ta' David għax kieku David irritalja u tilef is-sabar kieku kien jitlef kollox. Għalhekk San Pawl jgħidilna irbaħ il-ħażin bit-tajjeb. Huwa ħila, huwa kuraġġ li l-mulej irid jimmatura eżis semmija anki meta xi ħadd jikkritikak. Huwa kuraġġ l-aħħar ħaġa li jmur il-hemm il-prudenza umana. Dan ir-rakkont kollu huwa mibni fuq il-prudenza umana ta' Sawl u fuq kollox il-kuraġġ teoloġiku ta' David. Ekku hawnhekk jien nixtieq nieqaf ftit għax għandi domanda li nixtieq impoġġi fil-ħajja tiegħek int li qed tismani. Hekk nistaqsik. Dak li qed tagħmel int fil-ħajja tiegħek huwa frott tal-kalkoli tiegħek jew frott tal-kuraġġ teoloġiku li Alla jrid jagħtik. ċoe kemm hemm kuraġġ teoloġiku fil-ħajja tiegħek? Quddiem il-problemi tal-ħajja tiegħek, quddiem ħuk, żewġek, martek li forsi ma jifilħux. Quddiem biċċa xogħol li ġejt imqabbda biex tagħmel. Kemm hemm kuraġġ teoloġiku? Kemm hemm kalkoli umani? Kemm jidħol Alla fid-deċiżjonijiet tiegħek?
Domanda, kemm jidħol Alla? Jekk jidħol Alla, se jidħol il-kuraġġ, se tidħol il-ħila, se jidħol is-sliem, se tidħol il-possibilità li tagħmel affarijiet kbar. Aħna ta' nużaw biss 5% tal-kapaċitajiet tagħna. Jekk jidħol Alla l-lanqas inkunu nistgħu nagħmlu 15%. Jekk iħalli lil Alla l-bniedem, iva, ikun kapaċi jagħmel ħafna iktar affarijiet. Ekku issa nixtieqek nifqu ftit eżis semmija ħalli nagħmlu pawsa mużikali u nisimgħu silta verament sabiħa. My God loves me. His love will never end. Silta li tagħmlilna ħafna kuraġġ. Nisimgħuha. Eżis semmija. Naddu issa t-tielet parti fejn naraw il-ġlieda fi anfisha. David iħejjeda kollu li għandu bżonn. Il-ħatar jażel 5 ċaqiet li xxim il-wied u ħalis bandola fidejh. Se naqra versi 41 sa 47. Imbagħad jersaq lej Gulija li dan jieħu għalih jgħidlu xi ħsibni lili, xi kelb jew biex ħriġt għalija bil-ħatar. U David f'ċertu mument jikxef is-sigriet tiegħu u jwieġbu hekk. In ġejt lejja bix-xabla, bil-lanza u bil-vleġġa. Iżda jien ġejt għalik f'isem il-mulej tal-eżerċti, Alla tal-armata ta' Iżrael li inti sfidajt. Jgħidu illum stess il-mulej jagħtik fidejja u kulħadd isir jaf li hemm Alla f'Iżrael. U din il-kotra taraf illi l-mulej ma jsalvax bix-xabla jew bil-lanza, għax il-gwerra fidejn il-mulej. Naħseb m'hemmx għalfejn ngħid hija ċara x'inhuwa s-sigriet u l-mulej
jien illum ġejt fisem il-mulej. Il-mulej illum stess se jagħtik fidejja. Il-kotra taraf li il-mulej ma jsalvax bix-xabla għax il-gwerra qiegħda fidejn il-mulej. Dan huwa trik tar-rebħa ta' David. Ekku, int li qed tismani għandek l-istess trik tar-rebħa tiegħek li huwa Ġesu Kristu, il-mulej. David interessanti ħafna però jara fiżhom postu dejjem it-tieni. Ma jgħidx jiena se nitqabad, imma jgħidlu illum stess il-mulej se jagħtik fidejja. Mhux jgħid il-kotra ħataraf kemm jien b'saħħti, kemm jiena kuraġġuż, kemm jiena buli, imma se taraf li hu Alla qabel kollox. Din hija ħaġa kostanti fl-Iskrittura, ċoe ir-referenza hija dejjem hu dan Alla il-maħbub tagħna. Jien naħseb hekk li ħafna drabi aħna qatt ma nsolvu ċerti problemi għax inkomplu nitħabtu aħna, inkomplu niġġieldu l-gwerra aħna. David qiegħed l-ewwel il-mulej imbagħtu. Int li qed tisma' lil min qiegħed l-ewwel. Din hija fundamentali, Inħallu eżis semmija lilu jiġġielet għalina. Huwa l-erf tiegħu li se jmexxina. Hija l-kapaċità tiegħu li se tigwidana. Hija idej ħilleminija li se tiksbilna ir-rebħa. Vers 48 naraw il-ġlieda. Kulija qam u resaq lejn David. David kien pront u mar jaġġel fil-post tal-ġlieda jiltaqa' miegħu. Daħħal idu fil-ħorġa, ħamenna ċaqa u għaddaba fl-isbandola u laqat il-Filisti fi ġbinu. Iċ-ċaqa daħlet fi ġbinu u waqa' l-wiċċu fl-art. Hekk David rebaħ lill-Filisti biżbandola u bċaqa. Laqtu u qatlu bla xabla fidu. Malli l-Filistin raw li miet il-bniedem kampjun tagħhom, x'ġaralhom? Beżaw u ħarbu. Araw il-ġlieda jagħmilha f'temp ta' 2 versi. Waqt li jitħejjija ħadet 48 vers. Dan għandu skop profond ħafna, mhux xi ħaġa hekk ġast imniżla. X'inhu l-iskop? Għax waħda mill-affarijiet l-awtur irid joħroġ għalina eżis semmija hija l-biża' esseġerata u bla sens li Gulija irnexxielu joħloq fil-qlub tal-Lut. M'hemmx proporzjon ovvjament bejn raġel wieħed kbir kemmu kbir u l-eżerċtu kollu ta' Iżrael. Ġgant ibeżza eżerċtu u ċaqa żgħira teqret lil dan il-ġgant. Hija komika s-sitwazzjoni biża' bla sens li ipnotizzat, li jipparalizzat eżerċtu sħiħ. Għaliex din hija importanti? Diġà kellimtkom fuqha drabi oħra. Għaliex ħafna drabi il-biża' lilna tipnotizzana, il-biża' lilna tipparalizzana, nitilfu l-ġlieda aħna qabel ma nkunu fiha. Gulija minnu huwa x-xitan li lilna ibeżżana fil-vojt. Eżis semmija. Billi x-xitan ma għandu l-ebda seta oħra jistraħ ħafna ta' fuq il-biża' u s-sens tal-frustrazzjoni ħalli jaqtalna qalbna, ħalli jeredilna riġlejna. Dik l-unika arma li għandu x-xitan u juża jirnexxielu ibeżżek, iwerwrek, joħloq fik is-sens taqtih il-qalb. U allura jekk inti tibda taqta' qalbek billi tgħid jien mhux sa nirreżistija t-tentazzjoni. Ix-xitan rebaħlek, daqshekk it's over. Għax daħlet il-biża', daħlet il-frustrazzjoni. Importanti ħafna din eżis semmija. Meta l-bniedem jibda jaqta' qalbu fit-tentazzjoni, ikun diġà tilef il-battalja. Meta jiena nieqaf fil-burdati ħżiena tiegħi u nibda neqret, jiena qiegħda fidejn ix-xitan. Meta bil-maqlub u x'veru aħna nifirħu bir-rigali żgħar u kbar li jagħtina Alla. U meta aħna nagħmlu l-qalb, aħna qegħdin fidejn Alla u mhux iktar fidejn ix-xitan. Ekku, dawn huma ftit riflessjonijiet li jiena xtaqt li nagħmel illum u tul il-programmi kollha. Jiena provajtu x'veru biss inwasslilkom dak li nebbaħni l-mulej. Nittama falla li sar xi ġid.
Nixtieq eżis semmija però qabel inħallikom. Nerġa' nfakkarkom xi punt importanti, pereżempju kont qedtilkom li l-ferħ huwa riservat għal dawk li jagħmlu r-rieda t'Alla. Dan huwa l-qofol ta' kollox hux veru. Il-kuraġġ jiġini hekk minn hawnhekk mir-rieda t'Alla, daqshekk sempliċi. Qedtilkom ukoll li l-uġigħ huwa importanti li ma naħluhx għaliex l-uġigħ isalva lill-oħrajn. Semmejna wkoll li id-dnub jumiljana immens, id-dnub iċeknek, id-dnub iġalek tħossok dajjef. Issa żissemmija nixtieq tagħmlu attenzjoni għal dan li se ngħid. Quddiem dan id-dnub, quddiem dan l-uġigħ li daħal minħabba dnub, Ġesu Kristu il-maħbub tagħna li tul dawn il-programmi ma waqafx itennilna, tħallux qalbkom titħawwad, jiena qribkom. X'għamel? Ġesu Kristu biex ingħidlek qabad dal-uġigħ u d-batija kollha tagħna u tah injection qawwija ta' xiex? Injection ta' mħabba. Iva żissemmija fuq is-salib dak li għamel Ġesu Kristu, ħafuqu id-batija, l-uġigħ u id-dnubiet kollha tagħna. Għal ħan jieħdu fuqu jien. Iva Ġesu Kristu, l-uġigħ, id-batija, erġgħu isimgħuha kemm sabiħa, injetta bl-imħabba. Għalilna nixtieq nuri li anke fost dan l-uġigħ kollu jiena xorta waħda nibqa' inħobb lill-Missier. Xorta waħda nibqa' nemmen fl-imħabba t'Alla. Jiena xorta waħda minix se naqa' fin-nażba li kull darba jagħmel ix-xitan lill-umanità kollha. Li l-uġigħ ifisser li Alla ma jħobbnix, le Ġesu Kristu jgħidilna jiena rrid nuri li l-uġigħ huwa sinjal tal-imħabba ta' Alla, li Alla kapaċi jdawru favurna dan l-uġigħ. Allura kifet għamillu injezzjoni ta' injection imlieħ dan l-uġigħ bl-imħabba biex ngħidlek. Allura jekk jiena u inti narfu naqdu l-uġigħ tagħna, slaleb tagħna li jistgħu jkunu ta' kull xorta ta' kull tip mal-imħabba li Ġesu Kristu wera fuq is-salib, f'daqqa waħda dan l-uġigħ tiegħi u tiegħek jiġi injettat ukoll bl-imħabba. U dan isalva ħafna nies, isalva n-nies litteralment. Eżis semmija, qabel nispiċċa jien inħallilkom hekk f'idejn il-mulej ngħidilkom li kien ta' pjaċir kbira li jien niltaqa' magħkom tul dawn il-programmi. Nispera li kien hemm xi ħaġa li laqtiltkom u għenitkom għall-ħajja spiritwali tagħkom. Hekk nippruvaw bil-għajnuna ta' Alla nagħmlu ħilitna biex nimitaw fejn nistgħu lil personaġġi bibliċi li ltqajna magħhom tul dawn il-programmi. Nissuġġerilkom issibu ċ-ċans u terġgħu taqraw dwarhom. Tibżawx tqalbu l-Bibja, ġojjel ta' ktieb li minnu żgur joħroġ ħafna frott. Ekku fil-waqt li nirringrazzja lilek li kont magħna tul dawn il-programmi, nitlob lil mulejjek biex ibirek lilek u l-familja tiegħek. Il-paċi magħkom.